Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. L-ewwel ta' Marzu huwa l-jum li madwar id-dinja titfakkar il-ħidma tal-protezzjoni ċivili. F'Malta mhux binqas id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għandu fih dan diversi uffiċjali illi ta' kuljum jieħdu sehem f'operazzjonijiet ta' salvataġġ illi jgħinu jisalvaw il-ħajjiet mhux biss tal-Maltin imma anki kif rajna sa ftit tal-ġimgħat ilu stess barra minn xtutna u proprju allura f'dan il-jum ġejna hawnhekk fl-istazzjon tat-Tifi tan-Nar bħal-far magħruf bħala Sierra wieħed biex nieħdu toma żgħira ħafna ta' dak li dawn l-uffiċjali jagħmlu ta' kuljum fuq il-post tax-xogħol. Fil-jum dinji li jirrikonoxxi l-irwol u l-importanza tal-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili, One News esperjenza mill-qrib xi jfisser li tkun uffiċjal mad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Bdejna billi lbisna l-uniformi u t-tamir protettiv li l-uffiċjali jilbsu kull meta jkunu msejħa biex jassistu f'xi operazzjoni ta' salvataġġ. Imbagħad itlajna f'waħda mill-vetturi tat-Tifi tan-Nar fejn fuq wara tal-vettura ilbisna ċ-ċilindru li jagħti nnifs lil ħaddiema li jkunu qed jissiltu man-nirien biex jitfuhom u jsalvaw il-ħajjiet. Mal-inżilna mill-vettura lbisna l-maskra tal-ossiġnu u morna ħdejn container li jintuża apposta f'eżerċizzji simili ma' rekluti biex jifhmu l-ambjent f'post li jkun iddominat min-nar. Fih tkebsu l-fjammi billi tqabbad xinjam u kartun. Il-Chief Assistant Rescue Officer Anthony Pizzani spjegalna dak li konna se nesperjenzaw minn qabel. Illum ħandaħlukom f'container li huwa ġie konvertit f'compartment li fih intellaw it-temperatura u nagħlmu lin-nies tagħna kif jikkontrollaw it-temperatura. Il għaliex jekk inti ikollok temperatura għolja u allura inti taqbad tidħol hemm ġew u tiftaħ l-ilma, ftakru li l-ilma 100 degrees isir steam. Mela it-temperatura li jkollok ġedan il-compartment li kapaċi taqbes 200 degrees Celsius, malli inti tiftaħ l-ilma, ħad tispiċċa tinstamat inti. Rajt li tkun qiegħed hemm ġew. Allura aħna nagħlmu n-nies li jikkontrollaw l-ilma, jużaw l-ilma kif suppost. Filwaqt li ħafna jaħsbu li tkun taħdem mal protezzjoni ċivili fisser li titfi n-nar, is-Sur Pizzani spjegalna kemm il-ħidma tal-uffiċjali tmur ferm lil hinn hekk. Fuq it-television jarawna nitfu n-nar biss, jew jekk ikun hemm xi salvataġġ noħorġu fuq ukoll. Biss nagħmlu ħafna iktar xogħol, nagħmlu l-upsailing, alright, nies inqabdu taħt terrapien. Tafu Malta għaddiet minn ħafna ilma, għamlet ħafna xita, allura konna imsejħin ukoll nippumpjaw ilmijiet minn ġo basements. U ovvjament xi ħadd illi ħadd ma jaf illi jekk uġieli morna intervjajna u morna fis-silenzju tagħna, jekk jaqbad vapur fil-Mediterran noħorġu fuq aħna wkoll. Biex wieħed jingħaqad ma' dan id-dipartiment irid japplika meta joħorġu sejħet fuq il-Gazzetta tal-Gvern. Dawk eliġibbli biex japplikaw irid ikollhom bejn 18 u 40 sena. Meta jagħlqu l-applikazzjonijiet issir għażla bbażata fuq ċertu kriterji. Malli n-nies jintażlu, isirilhom il-medical test biex jaraw li huma fit biex jagħmlu dak ix-xogħol. Ovvjament ma tkunx tajjeb li inti tkun għall-fireman jekk inti tibża mill-għoli. Għax ovvjament xogħolna huwa parti wieħed minn huwa li nitilgħu fil-għoli. Ma tkunx tajjeb jekk inti tibża midlam, għax ma jkunx xogħolok, ma tkunx tajjeb jekk inti kif titfa' maskla ma' wiċċek titwerwer minnha, jiġifieri dawn huma affarijiet li jgħaddu minnhom.
Ġala darba jintażlu n-nies jingħata bidu għal reklutaġġ ta' 4 xhur li jinkludi taħriġ intensiv. L-iktar ħaġa importanti ovvjament ikollhom id-disciplina, jidalmu fuq id-disciplina għaliex wieħed irid jobdi l-ordnijiet tal-uffiċjal tiegħu. Għaliex aħna dejjem hemm ħajja u mewt. Jekk inti tagħmel żball, iċ-chances huwa li tmut int u toqtol l-isħabek ukoll. Allura dan it-training jinkonsisti wkoll f'dan kollu. F'dan il-jum huwa News jieħu l-opportunità li jirringrazzja lill uffiċjali kollha fih dan id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għall-ħidma tagħhom u b'mod speċjali lil dawk li kienu preżenti u assistew f'dan l-eżerċizzju lil Krutana li tefa' aktar dawl fuq is-sitwazzjonijiet xejn faċli li jaffaċċjaw dawn l-uffiċjali fuq bażi regolari u li ħafna drabi jirriskjaw ħajjithom biex isalvaw tal-oħrajn.